Bħala parti mill-proġett Net Zero Impact Utility, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma se tinvesti 4 miljun euro minn fondi Ewropej fl-iktar teknoloġija avvanzata fit-trattament ta' drenaġġ. Din it-teknoloġija tippermetti modifiċi iktar faċli f'impjanti diġà eżistenti. Metodu li se jirriżulta fi prestazzjoni aħjar fit-trattament ta' drenaġġ u tnaqqis sinifikanti fir-rieħa li kkawża drenaġġ u kif ukoll tnaqqis fl-użu tal-kimika u tal-enerġija. Il-teknoloġija se toffri lil korporazzjoni portafoll iktar flessibbli u reżiljenti ta' trattament ta' drenaġġ. Dan ifisser li l-impjanti preżenti se jaħdmu b'mod aktar effiċjenti. Il-kapaċità mtejba se tippreżenta wkoll opportunitajiet ġodda f'dak li għandu x'jaqsam mal-produzzjoni ta' ilma ġdid. It-tender għal dan il-proġett fuq l-impjant ta' Sant'Antnin jinsab fuq is-sit tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma u jagħlaq fis-27 ta' Settembru li ġej. Il-proġett huwa parti minn strateġija ferm iktar wiesa li biha l-Korporazzjoni se tinvesti 35 miljun euro f'titjib ta' infrastruttura ta' drenaġġ. Fis-tqarrija l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma fakret l-importanza li wieħed jifhem li s-sistema ta' drenaġġ hija komplessa u delikata, għaldaqstant appellat biex id-drenaġġ urban jintuża kif suppost.